U dan huwa l-misteru kbir li qegħdin nikkommemoraw illum bl-iżjed mod solenni. L-għażla tal-mulej li jinsa lilu nnifsu totalment biex jeħles lilna u jsalvana. L-isfida hija li jeħles lilu nnifsu, li jsalva lilu nnifsu. Imma mhix dik il-missjoni li rċieva mingħand il-missier. Il-missjoni li rċieva mingħand il-missier huwa li jsalva lili u lilek. Jiġi l-mument li aħna niċċelebraw b'solennità kbira bħallum ġimgħa, meta r-risposta tal-missier tkun dik li l-qawwa tal-imħabba teleb il-mewt fl-irxoxt ta' ibnu. Din il-ġimgħa qaddisa aħna ma nistgħux ninsew lil ħutna fl-Ukrajina. U nixtieqkom tissieħbu miegħi f'għaqda spiritwali mill-qalb ma' dan in-nazzjon li għaddej minn kalvarju kbir. Niftakru fil-vittmi ta' dawn id-deċiżjoni boloħ, strambi u kiefra ta' min imexxi, u tal-vittmi innoċenti tar-rieda kiefra tal-bnedmin, tal-interessi oskuri, okkulti, inumani, tar-reba għal-poter li tkisser il-bniedem. U nitolbu ħafna biex il-mulej iħenna lina u għad-dinja kollha.